Storja xokkanti ta' qarib ta' vittma li miet bil-COVID-19 u li għamel kuntatt ma' Net News biex jaqsam id-dieqa għal mod kif ġie trattat il-vittma u anki l-familjari. ċempilna biex naraw kif inhu l-qarib tagħna u wara ftit eżitazzjoni qalulna li daqsija u nofs jew sadej qabel kien miet. Kien ilu bil-Covid daqsa xartijiem minn għalija 17 ta' Novembru. Il-biċċa mhux li miet għax il-persuna li tmut hija normali f'sens xi darba għamutu. Il-qarib għalinna li meta r-raġel beda jaqa' mis-sodda dawn qabdu u tefgħu lill-pazjent mal-art fuq is-saqqu. Issa xi jemilu lil din il-persuna poġġewa torqod ukoll f'saqqu fl-art għax kienu qalulna li qed jaqa' minn fuq is-sodda. Jien nistaqsi dawk is-sodot li qalu li ġew biex għall-anzjani tagħna kif ma jużawhomx daw suppost kollhom il-barriers. Huwa għalaq billi appella biex min jieħu ħsieb huwa responsabbli mill-anzjani iżomm frasu li l-persuni kollha għandhom ikollhom id-dinjetà tagħhom inkluż dawk infettati bil-COVID-19. Nappella wkoll jekk jogħġbok biex minnu responsabbli jara x'inhu jiġri u jiftakru li l-anzjani wkoll għandhom tingħatalhom id-dinjetà tagħhom. Net News jista' jikkonferma li dan huwa każ iżolat fost il-ħafna stejjer ta' sapport bla limitu li qed jintwerew l-anzjani fl-isptarijiet u r-residenzi varji.